It-tender għall-provvista tal-kontenituri tal-iskart kienet titlob fost l-oħrajn 3 affarijiet bażiċi. Il-provvista tal-kontenituri tal-iskart, it-tqassim bieb tal-istess kontenituri, kif ukoll sessjoni qasira ta' informazzjoni ma' persuna minn kull dar dwar it-tħaddim tal-iskema tal-ġbir tal-iskart organiku. Illum li ninsabu deħlin fit-tielet ġimgħa ta' tħaddim ta' din l-iskema, mhux biss taw numru konsiderevoli ta' djar li għadhom ma rċevewx il-kontenitur, iżda ma kienx hawn dar waħda f'Malta jew Għawdex li rċeviet il-kontenituri l-oħrajn għall-iskart separat. Jidher ċar mid-dokumenti tat-tender li l-kumpaniji li kienu interessati f'din it-tender kienu ddikjaraw li żmien li ġie stipulat għat-tqassim tal-kontenituri kien qasir wisq. Huma qalu wkoll li kien se jkun diffiċli għar-rappreżentant tal-kumpanija li tirbaħ it-tender biex waqt it-tqassim jieqaf f'kull dar biex jispjega familja kif se titħaddem l-iskema. Iżda fir-risposta tagħha l-awtorità insistiet li r-rappreżentant tal-kuntrattur irid jieqaf u jagħti spjegazzjoni f'kull dar. Dawn il-kundizzjonijiet għataw qalb qatt ta' kumpaniji li kienu oriġinarjament interessati li jitfgħu l-offerta tagħhom. Kif kulħadd jaf dawn il-kundizzjonijiet mhux biss ma nżammux, imma ħafna familji u anzjani kellhom jagħmlu sigħat twal fi kjuwijiet fi bliet u rħula diversi biex jiġbru l-kontenitur tal-iskart organiku sa ftit sigħat qabel ma bdiet l-iskema. Fit-tender kienet ċara l-kundizzjoni li minimu ta' 75% tal-kontenituri kellhom jitqasmu dirett fid-djar u li r-residenti kellhom jiffirmaw li ħadu l-kontenituri. Il-poplu Malti ħallas għal dan is-servizz iżda minflok spiċċa jistenna fil-kjuwijiet. Intant din il-ġimgħa erġajna rajna kjuwijiet twal ta' nies li stennew sa satejn jew aktar biex jiġbru il-kontenituri l-oħrajn. Dawn il-kontenituri li wkoll kellhom jitqasmu bieb f'Malta u Għawdex mhumiex qed jiġu ddistribwiti mill-kuntrattur u minflok il-pubbliku qed jiġi mitlub li jmur jiġborhom minn taqari. F'Għawdex fejn il-Waste Serve kienet tat lista ta' lokalitajiet minn fejn wieħed jista' jiġbor dawn il-kontenituri, issa ġie avżat li numru ta' pick-up points ġew ikkanċellati mill-lista. F'Malta l-pubbliku għandu sal-aħħar ta' Novembru biex jiġbor il-kontenituri minn taqali. It-tqassim qed isir mit-2 sas-Sibt bejn is-7:30 ta' filgħodu u l-5 ta' filgħaxija.